Sibt lejt filgħodu jiġi darba fis-sena. Imma għalina l-kull wieħed u kull waħda minna jiġi iktar spiss fil-ħajja żgur. Sibt lejt huwa dak il-mument meta fid-tbatija m'hemmx iktar x'tagħmel. Hija esperjenza verament umana. Nifmu narfu il-misteru ta' Alla li jsir bniedem u li jidħol fil-profondità tal-umanità. Permezz tal-mewt imma mhux biss anki tad-difna. Sibt lejt huwa l-mument ta' skiet. Huwa l-mument fejn id-tbatija iridu ngħixuha. U daqshekk. Mument li jista' jkun aħna nevitawh ma rridux. Il-preżenza tan-nisa, il-preżenza ta' Marija fl-istennija tal-qawmien hija aħbar tajba għalina ta' attitudnijiet waqt is-sibt il-għid tagħna. Aħna nistgħu ngħixu sibt il-għid almenu b'4 modi. Nistgħu ngħixu id-tbatija tagħna, is-sofferenza tagħna, il-qiegħ tal-qiegħ tal-esperjenza umana almenu b'4 modi. Hemm mod li huwa uman ħafna u komuni ħafna li huwa d-disperazzjoni. Quddiem it-tbatija ma nafux naqbdu nagħmlu u allura l-unika reazzjoni dik impulsiva, spontanja, emotiva. Il-paniku u d-disperazzjoni. Ħafna drabi jekk dejn it-tul tispiċċa depressjoni. Imbagħad hemm mod ieħor ta' kif nippruvaw ngħixu s-sibt il-għid tagħna. Li huwa rassenjazzjoni. M'hemmx tagħmel. Ikolli niblaħħa. M'hemmx tagħmel. Kulħadd hekk jiġrilu. M'hemmx tagħmel. U nippruvaw nsibu raġunijiet, ġustifikazzjonijiet biex dak li aħna fil-fond ta' qalbna ma nistgħux naċċettawh imma b'xi mod nibilgħuh, b'xi mod inniżluh. Imbagħad hemm tielet mod. Hemm mod ieħor ta' kif aħna ngħixu s-sibt il-għid. Nistgħu ngħixuh biġlieda ta' aċċettazzjoni. Nitħabtu ma' nfusna biex naċċettaw dak li ġara u nibqgħu mexjin. Nilqgħu dak li ġara bħala parti mill-istorja tagħna, bħala parti mid-destin, bħala parti mix-xorti tal-bniedem biex nippruvaw inħallu warajna id-tbatija u nibqgħu mexjin il-qudiem b'xi mod. Dawn it-tlet modi huma modi umani. Id-disperazzjoni, depressjoni, ir-rassenjazzjoni u l-aċċettazzjoni. Imma mbagħad hemm mod ieħor. Ir-raba' mod dak li għexet Marija. U dak li aħna nistgħu ngħixu fis-sibt il-għid tagħna. Huwa l-atteġġjament, l-attitudni ta' offerta, ta' ħotja. Meta l-aċċettazzjoni tinbidel issir donazzjoni, issir qatt ta' mħabba. Meta t-tbatija tagħna jew ta' dawk li huma qrib tagħna tinbidel f'atmosfera fi klima ta' ġenerożità, ta' attenzjoni, ta' karità, ta' mħabba kbira.
imħabba kbira lejn l-oħrajn. Offerta. Hekk għexet Marija il-mument tas-salib meta bina Ġesu isejħilha biex issir il-bnedmin kollha, Ġwanni u fihomna l-koll. Hekk għexet Marija sibtilejt, iskiet ta' sibtilejt. Fl-imħabba, fl-lotja, fid-donazzjoni tagħha lill-missier, fit-telqa tagħha lill-missier. U minn hawn din hija l-art fertili illi fija l-qamħa li tmut u li titħassar tista' tibda timbet terġa' mill-ġdid biex tagħti l-ħajja. Minn hawn tibda t-tama. Meta aħna ngħixu il-mumenti ta' tbatija tagħna bħala qotja, bħala qatt ta' mħabba, qatt ta' telqa, qatt ta' fiduċja f'idejn Alla. Ma ninsewx li l-passjoni ta' Ġesu li l-bieraħ smajna skont San Ġwan isseħħ almenu skont ir-Rab Evanġelista f'kuntest ta' ġnien, fil-ġnien. Tibda fil-ġnien taż-żebbuġ u tispiċċa fil-ġnien tal-qabar, fil-ġnien tal-Kalvarju. U fil-ġnien il-mewt hija apparenti, il-mewt hija l-ftejt. Fil-ġnien ma teżistejx il-mewt, għax kull mewt mejxajr bidu ta' ħajja ġdida.